kien fjum il-miliet ta' 160 sena ilu meta twilet Manuel Dimek. Huwa twilet f'Kerrejja fejn kienu jgħixu 9 familji, ħajt ma' mal-Knisja ta' Ġesu fil-Belt Valletta. Manuel Dimek tammed dakinhar tal-miliet stess tefa' ta' ġebla l-bot fil-Knisja ta' San Pawl, il-Belt Valletta. One News tkellem ma' Patri Mark Montebello li rriċerka dwar dak meqjus bħala l-ewwel soċjalist Malti u li nebbaħ ħafna riformi soċjali li llum noħduhom ovvja. Patri Mark spjega fejn twilet Manuel Dimek. Ġodil Kerreja ġda disa kmamar li 4 qegħdin fuq din-naħa u oħrajn fuq wara, hemm taraġ dejjaq fin-nofs. Fihom kienu jgħixu aktar minn 60 ruħ meta twilet Manuel Dimek dan nafuh mill-records li għandhom hawnhekk fil-parroċċa ta' San Pawl. Montebello għalmana kif aktar minn nofs dawn in-nies kienu tfal fejn kienu jilagħbu f'dan it-taraġġ minn fejn tgħaddi l-purċissjoni tad-Duluri u l-ġimgħa l-kbira. Montebello spjega kif Dimek għex hawnhekk f'din il-Kerrejja biss għal 6 snin. Għex 6 snin minn ħajtu hawnhekk. Imbagħad kien hawn il-pesta li kien hawn f'Malta, ma mbagħad kien hawn il-pesta fil-Belt biss. U missieru qabad u ġar u marru l-fejn hemm illum il-Knisja u l-Istitut ta' San Giuseppe Santa Vendera li qabel kien parti minn Ħar Qormi. Patri Mark Montebello għalma One News kif Dimek qatt ma attenda ġurnata waħda ta' skola, iżda kiseb l-erf u sar għallim tal-lingwa meta kien il-ħabs. Dimek spiċċa l-ħabs wara li għamilha ma' kumpanija ħażina u ta' 13-il sena tilef lil missieru u hemmhekk beda jħoss il-faqar u l-inġustizzi li kellu pajjiżna fis-seklu 19. L-ikbar kontribut kien tiegħu bħala għallim tal-poplu biex jikseb drittijietu, għallim tal-ħaddiema biex jinaqdu, għallim tan-nisa biex jiksbu wkoll drittijietu. Dan huwa tal-im kbir ta' Manuel Dimek. Patri Mark Montebello għalmana kif bħalissa għaddejjin diskussjonijiet sabiex din id-dar fejn twilet u għex l-ewwel snin ta' ħajtu tiġi preservata u tinfetaħ għall-pubbliku biex bekk jibqa' jitfakkar Dimek, ir-raġel li ħab lil Malti u lil Maltin.